Waqt l-attività politika li saret fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista għamlu diskors tagħhom żewġ kandidati għall-elezzjoni ġenerali li jmiss, l-avukat Darren Karabot żagħżugħ ta' 26 sena u kandidat ġdid fuq l-ewwel distrett stqar għalfejn għażel li jidħol fil-politika. Irrid nagħmel differenza fil-ħajja tan-nies. Irrid nagħmel il-parti tiegħi issa biex il-qudiem ma jkollix id-dispjaċir ngħid li stajt nagħmel aktar. L-enerġija u r-rieda li nġib idea ġodda fil-politika qegħdin hemm. U issa nħoss li hu l-mument li nista' nagħti aktar. Inħoss li dak li illum mhux biss grazzi għall-esperjenzi personali tiegħi, imma huwa grazzi wkoll għall-esperjenza tan-nies li qasmu miegħi. Darren Karabot beda jinvolvi ruħu fil-Partit Nazzjonalista sa minn età żgħira bl-ewwel involvimenti tiegħu ikun 10 snin ilu meta kellu 16-il sena u saħaq li kull persuna importanti għandha rwol u kull persuna għandha valur. Jien nemmen li fil-politika hemm riċetta waħda biex partit ikun jista' jerġa' jikseb il-fiduċja tan-nies u jikkonvinċihom jafdaw bil-vot. Trid turi x'kapaċi tagħmel int. Jekk tiġi għafdat bit-tmexxija u għalhekk jien lesti naħdem biex infassal il-politika tal-Partit Nazzjonalista għal Malta. Irrid nies jafdaw lil Partit Nazzjonalista mhux għax il-Labor ħażin. Imma rrid li n-nies jafdaw lil Partit Nazzjonalista għaliex iħossu li dak huwa il-partit naturali tagħhom. U tem jgħid li minn issa il-Partit Nazzjonalista jrid jitkellem dwar il-proposti tiegħu biex fuq kollox nissalvagwardjaw dak li hu tal-Maltin u dak li għamilna Maltin. Indirizzat din l-attività wkoll il-Perit Graziella Gallia li min-naħa tagħha tkellmet dwar l-importanza tal-lealtà. Bisħieħ nemmen li kull wieħed u waħda minna għandu jkun lejali lejn dak li jemmen fih. U allura aħna nkunu lejali lejn il-Partit Nazzjonalista u b'mod awtomatiku lejn pajjiżna. Graziella Gallia tkellmet dwar is-sitwazzjoni tal-COVID-19 f'pajjiżna fejn fakret kemm hawn uliet li jixtiequ li jħadnu lill-ġenituri tagħhom dan fil-waqt li qatt ta' persuni tilfu membri tal-familja tagħhom fi żmien fejn dawn il-persuni qattaw l-aħħar ħinijiet ta' ħajjithom weħedhom. Il-kandidata tal-Partit Nazzjonalista temmet tajt li għażlet lil Partit Nazzjonalista x'verament temmen li dan hu l-partit li jpoġġi l-bniedem fiċ-ċentru. Nistgħu nirnexxu biss jekk il-kol kemm aħna b'mod indipendenti mill-età jew mis-sess tagħna ninaqdu wara l-kap wieħed, il-kap tagħna Bernard Gregg. Ban wieħed li dan il-partit, il-Partit Nazzjonalista, ikun partit alternattiv għal gvern li għandu pajjiżna llum. Gvern li żgur ma jixraqx lil pajjiżna. Però mhux biss. Il-Partit Nazzjonalista għandu bżonna. Però iktar minn hekk huwa wkoll pajjiżna li għandu bżonna. Kinko Tajjar, Net News.